Net Television ġie premjat b'żewġ unuri fis-serata tal-Malta Journalism Awards, unuri għall-aqwa filmati u l-aqwa ġurnaliżmu sportiv. Dawn intrebħu minn Charles Kamenzuli u l-Camera Person Bernie Dimek. Il-finali saret taħt il-patroċinju tal-President tar-Repubblika George Vella. Din is-sena ninsab fis-47 sena f'din il-karriera sakemm għandi l-entużjażmu li kelli matul dawn is-snin, perswas li il-kontribut tiegħi għall-isport jibqa' hemmhekk dal-award niddedikah lill-isportivi kollha, grazzi wkoll lil Samira Kakija Spiteri li ħadet ssib il-muntaġġ ta' dan il-feature kif ukoll it-television tal-fiduċja li dejjem urew fija. Il-premju tal-aqwa filmati ġabru Robert Cremona fisem Bernie Dimek li kien indispost u fisem it-tim kollu ta' Newsroom ta' Net Television li ħadmu bla waqfin fil-famuż lejl li fih beda l-kollaż ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru. Dan l-unur huwa risposta għal min jixtieq jagħlaq stazzjon bħal Net Television. Stazzjoni li mill-ġurnata fis-soċjetà għandu postu. L-unur imur għal-filmati illi ġbidna eżatt sena ilu b'tant riskju barra Kastilja f'mument partikolari għal pajjiżna u dan l-unur imur għal-Camera Persons kollha illi jaħdmu ġewwa Net Television, niddedika ħalikom. Min barra żewġ awards għal Net Television, l-eks editur ta' In-Nazzjon Mario Schiavone ingħata rikonoxximent speċjali mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Xi ħaġa li ma kontx qed nistenna niddedika dan il-rigal sabiħ l-għonet lil-Marti illi mxiet miegħi għal 50 sena sħaħ li f'din il-karrier l-uliedi li ma rajthomx jikbru minħabba ħinijiet twal ta' xogħol lil-nottoruhom Mr. Bonnici li bdieni fil-karriera tal-ġurnaliżmu, lil-mibki Dr. Joe Kassar li kien direttur editorjali u li tani ħafna opportunità biex niżviluppa il-karriera tiegħi, lil-ħija Michael li kien l-ewwel editur tiegħi u lil-ġurnalisti kollha li ħdimt magħhom tul dawn l-aħħar 50 sena. Il-Gold Award ta' din is-sena intrabaħ mill-preżentatur Peppi Azzopardi.